In-nefqa tal-Gvern qiegħda tiżdied kif kien pjanat fil-baġit għal din is-sena u għalhekk il-miri tal-Gvern qegħdin jintlaħqu. Tajdan stqarrija tal-Ministeru għall-Finanzi b'referenza għal figuri tal-finanzi tal-Gvern ta' bejn Jannar u Mejju, figuri li ġew ippubblikati mill-Aġenzija tal-Istatistika Nazzjonali. In-nefqa minn Jannar sa Mejju ta' din is-sena hija bis 4.5 miljun euro aktar minn dak mistenni. Dan ifisser li meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra, iż-żieda fin-nefqa fuq il-mediċini, l-edukazzjoni kif ukoll pagi u spejjeż amministrattivi kienet pjanata kif wieħed jista' jara mill-allokazzjonijiet tal-baġit. Il-programm tal-Gvern indirizza żidiet fl-interventi u operazzjonijiet biex indirizza l-waiting list esaġerati f'ċerti sezzjonijiet tal-isptarijiet. Dan iġib miegħu żieda fl-ispiża li però kienet waħda pjanata. Barra minn hekk l-investiment li qed isir fil-qasam edukattiv sabiex jonqos lill-litterizmu jiżdied il-persentaġġ ta' studenti li jibqgħu jistudjaw, iż-żieda fl-scholarships biex aktar studenti jsegwu l-istudji universitarji u post-universitarji u l-għajnuna li tingħata lill-istudenti bi bżonni speċjali tfisser ukoll investiment aktar f'dan il-qasam. Fejn jidħlu pagi żieda hija konformi ma' dak li kien previst minħabba żidiet lill-impjegati skont il-ftehim kollettiv. Il-Ministeru nota wkoll li dħul mit-taxxi diretti li jinkludu taxxi fuq idħul u National Insurance ikompli jirrifletti żieda ta' 3321 persuna li daħlu fid-dinja tax-xogħol fl-ewwel kwart ta' din is-sena. Iż-żieda fid-dħul mit-taxxi indiretti tikkonferma li r-roħs fil-konti tad-dawl u l-ilma qed iħalli aktar flus fil-but li qed tiġi riflessa f'żieda fil-kummerċ.